nilqakom għat-tieni programm ta' din is-sensiela Il-Politiko. Infakkarkom li dak li jiġi diskuss waqt dan il-programm mhux neċessarjament tkun il-fema ta' dan l-istazzjon. Illum ġew l-istudju miegħi nilqa' il-kap tal-partit Abba Ivan Grek-Mintoff. Kif inti Ivan? Grazzi tal-istedina, tajjeb ħafna, qiegħed kuntent ħafna qiegħed hawnhekk miegħek. Nirringrazzjak. Mela, xi kemm ilu li twaqqaf il-partit Abba? Issa xikom għaddejjin daqsxejn mhux ħażin issa. Tajjeb, il-partit Abba twaqqaf xi xarej qabel l-aħħar elezzjoni. Ma nafx hekk tiftakarx anke kienu ppruvaw waqfuna milli noħorġu ma konna minna għax id-demokrazija. xi rikors il-qorti jew xi ħaġa u bidlu l-fema, insomma. Xi xarej qabel l-aħħar elezzjoni, partit ġdid differenti mill-partit l-oħrajn li kont fihom qabel, it-tim li hemm jogħġobna ħafna naħdem miegħu. Issa, tul dawn il-xhur u snin, rajt xi kambjament kif ħarsu lejkom in-nies ta' triq qabel kollox, foldri għax dik il-faħar mill-aħħar iktar importanti. U l-mainstream media baqgħet daqshekk kontrikom li. Mainstream media bojkot ngħidlek assolut il-minimum possibbli biex jibqgħu hemm minnhom jibqgħu mal-liġi l-oħrajn. I don't care. Għas il-liġi. Jiksu il-wan, daw kollha jiksu l-net, kollha jiksu l-liġi blood, doċ hemm stazzjoni ta' television privati qatt ma jistednuna. In-nies interessanti. Nejli dal-aħħar 3 xhur tas-sajf. Ma li nippostjaw xi ħaġa, imma sekondi wara tippostja, blum tarhom ġejjin jattakkaw kull ħaġa li tgħid Kollox ħażin. kollox ħażin. U kollox jmaqdu u kollox jippruvaw jisebilħu. Dan huwa jagħmilna ħafna kuraġġ għax tinduna li qed tinkwita n-nies. Toqros fil-laħam il-ħaj. Għax kieku ma jirrispondu. ċertu. Aħna nirġgħu biex noqogħdu nitqu x'tiġu hemm biex titqu. Tiġu hemm biex tipprova. Gandhi kien jgħid first they ignore you, then they laugh at you, then they fight you, then you win. U xek, ġibi għessa wasanna għattina ħat they laugh at us, għat jippruvaw għatta par kopru meċin. Jamenna kuraċ. Il-mainstream media takkuża lilek fost l-oħrajn ovvjament u l-partit li inti tmexxi li intom estremisti reliġjużi li tipo tridu l-kulħadd jgħix kif tgħixu intom li tobodu l-gejs. Dan huwa minnu li intom vera tobodu il-gejs u l-min ma jaqbilx magħhom. Żewġ affarijiet. Nidħa għax meta naqra li jiena komunista, estrem lemmin, semmi Minn kollox. Minn kollox, basta kontra l-femmit tagħhom. Il-maġġoranza tal-kandidati li ħarġu mal-Partit Abba ġejjin mill-lifestyle gay. Mela, kif jista' jkun li aħna kontra l-gays meta il-maġġoranza tan-nies li rrappreżentaw lill-Partit Abba ħarġu minn dik l-istil. Sallum, sadalodu, jiena kont qed inkellem ma' nies li huma gay u li jkellmu li b'mod apert u nitkellmu fuq kull suġġett b'mod apert. Meta nitkellmu nagħtu kafe flimkien intaqgħu face to face bħalma qed nagħmlu jiena u intu niddiskutu ċerti topics. Il-maġġoranza tal-gays illum il-ġurnata jafu li aħna mhux il-gays ma naqblux magħhom, ma naqblux mal-MGRM u ma' nies bħal Silvana Ġus u Sajru Sengerer u Ħena Nadalli u Rebecca Buttigieg li qed tuża il-gay community biex jippuxxjaw aġenda politika li tagħmel ħafna ħsar. Mela aħna mhux kontra l-gays, aħna kontra l-estremisti li qed jużaw il-gays għal skopijiet politiċi. Kontra dawk għat-tabla ħabel. Għaliex? Għax fost l-affarijiet li qed jagħmlu qed iħassru ħafna tfal, qed jattakkaw tfal, qed jiksru il-liġijiet fil-femmit tagħna 100% qed jiksru il-drittijiet tal-ġenituri, qed jagħmlu ċertu aġenda politika għarrieqa giddieba u da qed ngħidu b'mod responsabbli, jien qed ngħidu li inti tgħid lil tifel
li tista' tkun boy u tista' tkun girl u tista' tkun ta' età żgħira ta' 4-5 snin hija taħsara kbira. Milux ħarġet waħda minn raġunijiet għaliex jagħmlu dawn l-affarijiet, ħalli ma nidħlux ħafna dettalji hawnhekk. Imma l-aġenda hija dik li tur tagħna u aħna hija niddefendu l-tfal la hemm id-drittijiet, la hemm il-liġijiet favorina, dawk id-drittijiet irridu. U fil-fatt, mhux se żball, Sweden kien tista' tgħid l-ewwel pajjiż li beda daw l-affarijiet. Illum irreversjaw kollox għax qalu ix-xjenza qed turina ovvjament li konna żbaljati. Almenu to be fair, kienu nies qalu għamilna ħażin. Aħna donna ħadd nagħmlu ħażin qabel bħala ħaddieħor. Ħanasru kollox. U interessanti, fil-matija interessanti ħafna, iż-żmien li għaddejjin fija f'Malta, jien Malti interessani, ma interessanix. Jien Maltin, il-Maltin, id-dritti tal-Maltin interessani. Għaddejjin jiena li gwerra, open war. Għaliex open war? Għax l-intolleranza u l-impunità u l-ħruxija li qed nara min-naħa l-oħra bil-forsi ġielek tiġġieled għad-drittijiet tiegħek. In-naħa l-oħra qed jibbażaw. Qed inneħħu ir-realtà, xiġifieri. Dak li jiena nemmen fih, dak li aħna tallimna l-iskola, dak li jagħmel sens għalina, qed jgħidulna warbu, dak ma joġġ. Il-biology ma toġġ. Twemmin tiegħek Kristjan dak rubbish. L-anatomija dik ma toġġ. Il-fenna fi waħda wara l-oħra ma toġġ. Issa llum dak li tħossok int. Mela qed jgħidlek neħħi r-realtà tiegħek, neħħi id-drittijiet tiegħek bħala ġenitur. Dak ma joġġ, il-liġi ma toġġ. Dak li aħna ngħidu issa jgħod. U qed jirriplexxjaw ir-realtà tagħna. Kidba. Għaliex kidba? Għax aqqas biss l-argumenti tagħhom li qed jużaw ma jagħmlu sens biex inti tgħid il-bioloġija ma teżistix, uri fejn mara tista' tkun mara mingħajr ma jkollha XX chromosomes u raġel pereżempju tik eżempju. Le, mhux hekk. Ma joħorġux b'fatti, jgħidulek dak issa, dak ma joġġ, fenna fien. Qed insemmi affarijiet oħrajn. Id-dritt freedom of expression. Jien m'għandix dritt ngħid dak li nemmen fih. Le, dak issa hate speech. Mela jekk tgħid il-verità hate speech. Jekk temmen xi ħaġa daka jekk inti temmen li jenna fl-Ewropa 20 sena. Uħlif jitmejlu bina fuq l-immigrazzjoni. Mhumux. 20 sena. Le, dejjem l-istess ħaġa. Ċogema u xġabu Malta billi ma nafx. Dejjem jivventaw daw il-ġodda tgħid li ġodda. U ma għamlu xejn. Jekk jiena ngħid isma' Malta ma tiflaħx, int razzist. Mela omofobiku, razzist, semmi waħda. Minix razzist, minix omofobiku, imma jittimbra. Mela ir-realtà hija ħaġa u ma jbidluha f'gidba. U di hija il-periklu. U interessanti għax in-nies m'għadhomx ċwieċ, in-nies f'4-5 ilu belgħa li jekk inti tgħid jien ma rridx li t-tfal tiegħi jitgħallmu li tista' tkun boj imma inti omofobiku u kulħadd jirrepeti l-istess mantra. Mhux hekk għax għalfejn allura illum qed jaraw bajnejhom. Li vera, qed jaraw ħsara li qed jiġri t-tfal, qed le, ma rridx it-tfal tagħna jibqgħu għaddejjin b'din l-ħsara. Qed iqumu, il-ġenituri qed iqumu, leave our kids alone, eċetera, qed iqumu. Interessanti li b'mod apert issa għandna kandidati li minkejja li l-pajjiż ma jridx l-abort, pereżempju, issa openly ħajoħorġu biex l-abort jista' isir. Mela, tal-inqas, m'għadhomx jgħidu le mhux abort, issa qed jgħidu li huwa abort, ma qabel le mhux abort. Medical intervention mhux abort. Imma jilabu bil-kliem. Allora, l-MP elections li ġejja għalija ħatkun interessanti ħafna, kemm f'Malta, kemm fl-Ewropa. Għax hemm dawk li jridu ibidlu r-realtà f'ċuċati. U hemm min qed jiġġildilhom għad-drittijiet tas-sovranità fenna fien
għal freedom of movement, freedom of expression, freedom li l-oħrajn qed jgħidlek ma tistax tgħidu, issa dak ma taqgħux dak tweġġa' lil xi ħadd. Jekk tgħid il-verità bit-Taljan il-verità offendi. Jien nemmen jew li ħatemmen fil-freedom of speech li jien nista' noffendik, voldri. Jew kalla jew temmen kollox jew xejn waħda minn. Ma jistgħu, int ma tistax. Gidbaw, jiena li qegħdin fi żmien interessanti. Voldri l-issue tagħkom hija li ma jkunx hemm fuq it-tfal żgħar. Bniedem ta' 18-il sena jrid jgħix ħajja ta' gej, m'għandekx problema ta' xejn. L-issue tagħna hija sempliċi. Għejx kif trid, jien x'importani jekk inti tinsejħlek fjura, insejħlek fjura, hija importanti. Imma timurx taqbad tifel 4 snin u tagħmlu early childhood masturbation għax biex kun tolleranti. Mela t-tfal tolleranza tal-limom. It-tfal tiġi pedofilija Mela dik ir-realtà. Raġel imur jew mara whatever tmur ma tifel 4 snin 5. U dan, mela, jekk inti raġel jilbes ta' mara u joqgħod jaqra l-istejjer ta' tfal, m'hemm xejn ħażin. Ħalli nimmur nara li m'hemm xejn ħażin, ħalli nara li m'hemmx pedofilija għaddejja, m'hemmx grooming għaddej, m'hemmx promotion ta' conversion therapy. Immur hemm, nara li m'hemm xejn ħażin. Jekk kien ħanamel meeting, jesma' x'għandi ngħid. Mela, gay, mhux gay, MJ, Silvana Ġus, ntefhem, u spa x'għandi ngħid. M'għandi xejn naħbi, għaliex għax qed inkun fil-verità. Imma meta inti tgħid li ma tistax tmur hemm ġew u jien diġà qed ninkwieta jista' jkun hemm għaddej xi ħaġa u inti tgħid li ma tistax tmur, jien iktar ninkwieta ngħid mela qed jaħbi li xi ħaġa. Għalfejn bla sens. Allura aħna maħniex inti jgħix kif trid. Imma jekk jiena, pereżempju, l-human rights jgħiduli ma tista' tgħallem xejn li jmur kontra t-twemmin tal-ġenitur. Mela ma tistax tagħmlu min inti biex taqbad tikser dik il-right, min inti biex taqbad. Fodri inti temmen bħala partit li l-ġenituri għandhom jibqgħu il-ġenituri, mhux l-istat jieħu over. Għax qiegħed l-istat donnu mhux Malta biżdija fl-Ewropa kolli sa trend li l-istat jieħu over it-tfal. Daw min jaf naqra l-istorja kienu jagħmluha n-Nazisti, l-Komunisti. Għalfejn jagħmlu human rights. Għax Hitler fil-gwerra għallem it-tfal żgħar feta żgħira li l-Nazzizmu xi ħaġa sabiħa. Allura dak kibru, allura qalu qatt ma jista' jkun li jerġa' jkollna Hitler ieħor li juża l-education system biex jindottrina l-tfal twemmin li jmur kontra twemmin tal-ġenituri. X'qed jiġri sa fl-iskejjer ta' Malta? L-istess, mela, breach of human rights. Il-fuq mill-liġijiet ta' Malta u l-Education Act tgħidlek you cannot teach anything that goes against the parents' wishes. Parents' wishes, jew parents' beliefs. Mela kif qed tgħallem affarijiet? Aħna qed da ma nimnux fihom. Di li semmejt inti dil parti mill-liġi, però fil-verità tara kemm dal-pajjiż qatt ma nippjanaw xejn, għax fil-verità ġew eluf ta' nies li għandhom beliefs totalment differenti minn tagħna. Mela, kif konna bħala Maltin. Mhux vera. Imma fil-verità da u issa laqegħdin hawn. Dak l-argument li qed tgħid inti japplika suppost għalihom ukoll. Għalija l-istat donnu jrid jieħu kollox u over biex kulħadd jaqqat l-istess. Wara qed noħolqu miljun problemi kbar f'kollox prattikament. Badna r-realtà, warrabna r-realtà u għamilna virtual reality ibbażata fuq iċ-ċuċati. U jekk inti tgħid jien ma naqbilx, naqbel hawn, mela int omofobiku, int razzist, intek. Ġen, għalhekk għalija ġej żmien għax il-poplu qed jinduna li da li weduh mhux xejn suf. U allura qed iqum issa qed jgħid isma' min ma jistax jaħħaq mal-ħajja. Jien smajt, ma nafx jekk hux veru jew le, ċertu sussidji rridu jaqraw. Fil-baġit li ġej ħajneħħuhom għaliex għax m'hemmx flus. Mela wettuna laqwa fl-Ewropa u laqwa fid-dinja x'tajtuna
suf, imma intom sirtu sinjuri kbar. U di- U żejr qed ibati. U di fil-verità, però xi darba programmi ħon iddiskutuha, it-13 euro zjeda li ħan jieħdu, fil-verità da xieħu 660 minna l-gvern lura. Parti taxxa li jħallas il-ħaddiem, parti bolla li jkollu jħallas l-employer, apparti jekk ħan komplu nollu l-ħajja. Kieku vera jridu jikkontrollaw l-inflazzjoni, jollu tax brackets Malkin, biex dik it-13 euro ħadiġi mija. joħodlok kemm joħodlok, minn fejn ġejja? Mux mit-taxxi tan-nies. Minn flus ta. Mela jien qed intik flusek u qatta parsi intik xi ħaġa, x'qed intik ma qed intik xejn. Dak ma nafx hekk tifhimni. Kieku ħriġthom mill-but jiena u tajtomlok, mela tajtek xi ħaġa. Ma jekk ħadtomlok mill-but tiegħek u tajtomlok f'idejk. U tajtek inqas, tajtni inqas. Ma tajtek xejn. Mela gidba. Le, ekku. Issa, rajt ukoll li fis-16 ta' Ġunju ta' din is-sena intom ġewwa Pariġi ingħaqadtu mal-Group European Party tal-European Christian Political Movement. Ekku. Xi jfisser dan il-grupp u għalfejn ħassejt il-bżonn li tissieħbu fih? Mela. U dan forsi wkoll ifisser li bil-fors tkun Kristjan biex tkun parti mill-partit tagħkom, toħroġ forsi magħkom. Tajjeb. Mela. Jekk tara l-istorja ta' Malta, ma tistax tifret it-twemmin, mela, ħanibdew. Il-persuna fil-fema tagħna magħmul minn żewġ naħat, il-naħa materjali u l-naħa tal-ħsieb, spiritwali sejħela tajjeb. Mela, il-Maltin, in-naħa spiritwali marbuta historically mal-Kristjaneżmu. Tritu ma tridx semmi. La, ma vedo. Mela, jekk aħna ħanieħdu ħsieb il-Kristjaneżmu biss u ma ħnista nieħdu ħsieb il-ħajja materjalistika, il-poplu, il-persuna ħajaqdu l-ġuħ fenna fina, ma se kollu ma tistax tħares lejn naħa waħda mingħajr ma fil-fema tagħna, ma xafej taqbel magħna, tittarom it-tnejn bħala pakkett. U nemmnu l-iktar ħaġa li tot għal dak li bnejna f'Malta huwa l-Kristjaneżmu. Tajjeb. M'hemmx għalfejn tkun Kristjan biex taqbel li l-ħajja tibda mill-konċipiment, imma it-twemmin Kristjan. Tajjeb, jinnaf, m'hemmx għalfejn ma taqbilx mal-abort, m'hemmx għalfejn tkun Kristjan biex ma taqbilx mal-abort. Ħafna mit-twemminit li naħsbu li jgħaddu għal Malta huwa fil-fema tagħna ibbażat fuq il-Kristjaneżmu. U jekk hawn xi ħaġa li suppost taqgħad dal-pajjiż miflok tifret huwa suppost it-twemmin Kristjan. Għal aħna għedna, isma, la dinnaħa l-ebda partit ma qed jieħu ħsieb, qed jieħu ħsieb biss il-flus għal ftit minn nies biss. Mhux aħjar jekk ħanaraw xi ħaġa ħażina dinnaħa naraw il-pakkett sħiħ, allura ffurmajna partit ibbażat fuq it-twemmin Kristjan, mhux it-twemmin Roman Catholic, tista' tkun kwalunkwa denomination u tista' ma tkunx Kristjan imma taqbel mal-manifest fil-prinċipji imma l-prinċipji huma bbażati fuq it-twemmin fuq il-ħsieb Kristjan. Għaliex għax nemmnu li dak li serva l-Malta l-iktar tajjeb sissa. Issa. Mbagħad naraw x'qed jiġri l-qudiem. Ekku. Mela, kif issa sar prattikament jaf kulħadd, il-gvern kellu pjanċar li jdaħħal l-abort bla dubju. F'kull kondizzjoni, ta' parsi skuża insomma tkun il-mara marida, però fil-verità kien qed jiftaħ mhux il-bibien kollox dik. Saret protesta kbira, naħseb l-akbar protesta li saret ġewwa Malta jiena almenu fis-snin riċenti. Ekku. U l-gvern għal ħajisma u għamel xi emendi. Aħna l-qajna l-istrina tiegħu, il-qajna u għal jiena nistieden kulħadd tarina tajba biex jikellimna. Inċemplulu, u taraħ jaqtal għandi screenshot. Kollu gideb, mhux kelmu. Il-PN qisu qabel ma dil-emenda wkoll għax il-PN ovvjament il-poplu. ċeda l-armi. Volderi li għamel il-Labor kważi jgħid okej, u ġilhom bagħad joqogħdu jiġġieldu daqsxejn ta' parsa fuq iċ-ċuċati. Intom,
naħseb li l-unika partit, forsi wkoll il-Partit Popolari, li qed isma' daw l-emendi xorta ħajjidħol l-abort. Għalfejn ma taħseb dawk l-emendi wkoll l-abort ħajjidħol. Mela, mhux ħajjidħol nemmen li daħal. Mela, ħanibda biċċa. Robert Abela qal, jekk hawn xi ħadd f'dan il-pajjiż li jipprova jilleġittima l-abort, ħajsib li kontrih. Tiftakar dal-kliem? U il-persuna li għamel l-abort legalized. U qal, isma', u għawek l-ikbar disappunt għalina. Għax fej qabel il-Partit Nazzjonalista, Life Network, il-Kurja, kollha kienu jaqblu magħna. L-istess ħabel wieħed. Kollha konna ngħidu dill-emmenda li rid iddaħħal hija perikoluża. Għax għamel dik il-frażi il-women's health tkun at risk. U qalu f'dawk il-każijiet diġà il-liġi tkopri dawk il-sitwazzjonijiet. Kellmu tobba ginekoloġi. U kellem Buttigieg. U kien mela Buttigieg kellem u l-iktar wieħed importanti għalija kien l-eks imħallef Giovanni Bonella. X'mamlux ġabu videos il-Life Network ta' Giovanni Bonella li jgħid m'hemmx għalfejn inbidlu din il-liġi nagħmlu emenda biex nipproteġu lil-mara jew lit-tfal. F'salt wieħed fil-Parlament apparti mill-abort u dejjem dawn niskidu kontra dik l-emenda magħna. F'salt wieħed ġiet diskussa il-Partnership for Peace. Mhux hekk biex imessew. Tajjeb, mela il-Partit Nazzjonalista irid il-Partnership for Peace li l-Partit Laburista dejjem qal li hija kontra l-Kostituzzjoni u tikser in-neutralità. Domingo Mintoff, Carmine Msibonici, Alfred Sant. Wieħed wara l-ieħor. Mela l-nazzjonisti rridu ikissru in-neutralità ta' Malta. U ma rridux l-abort. Il-Partit Laburista irrid l-abort u jiena nemmen għax issa tnejn li huma ftehmu li ħajiffirmaw il-Partnership for Peace. Il-Gvern Laburista ħajiffirma għal Partnership for Peace għax mhuwiex kontra l-Kostituzzjoni mela jilu dak is-snin kollha minn-95 kontra l-Kostituzzjoni bid-delegati kollha tal-partit jgħidu koll George Vella il-President tal-lum fin-96 kiteb ittra bħala l-Foreign Minister Laburista lil NATO għallhom aħna we are withdrawing from Partnership for Peace li daħħalna fil-Akadami fih full and unequivocal withdrawal. Jiġifieri għattajna l-karti kollha. Assolutament m'hemmx dubju li ħriġna. Issa f'salt wieħed l-istess ftehim eżatt, l-istess full stop, l-istess kollox, il-Gvern Laburista ħajiffirmaħ u quddiem min ħajidher biex jiġi għall-firma. Qudiem l-istess persuna. Qudiem l-istess persuna li dak iż-żmien qal li huwa kontra l-Kostituzzjoni. Li llum suppost id-dover tiegħu jiddefendi l-Kostituzzjoni. U naħseb jien ħajjed ma tara xejn li jbu kontra l-Kostituzzjoni. Għaliex taħwitu da? X'inhu huma din leadership tal-pajjiż li koll ir-realtà saret inbidla f'dawn iċ-ċuċati. Jiena nemmen li u disappuntat għall-aħħar u ngħidha b'mod pubbliku li l-Kurja ċabċpet lill-Gvern u qalet dill-emmenda. Jiena fil-verità huma l-iktar li sorpris minnhom għax suppost. Il-Partit Nazzjonalista li kien li ġie iffirmaw ukoll, jiena nemmen li saret deal minn wara l-kwinti. Biex kontent kulħadd. Biex aħna ħadna. Biċċaw intom ħadtu biċċaw. Aħna fil-fema tiegħi. Aħna tradejna l-poplu għax issa llum il-ġurnata qegħdin parti minn NATO bil-Partnership for Peace u intom daħħaltu l-abbord. ċedew kull nibda ngħid imma. Dak li bnew minn tofu borċu livell kisru kollox il-ġiex partiti kollu m'hemmx tara. Ir-realtà li konna nemmnu fih għalija qed ngħidlek dan iż-żmien li ġej, dis-sena li ġejja speċjalment,
u snin ta' wara fil-politika ħajkunu very exciting. Għaliex? Għandek Roberta Mezzola qabdet l-indipendenza. U minflok indipendenza u l-kap tal-oppozizjoni jitkellem, ħadet over u għamlitu l-launch tal-MP election U anka naħseb il-leadership taħħa l-partit. U għazbiz der. Jien ma nafx kif ma jistħiġ U l-kazzet ikolla rapportax għalet Roberta Mezzola kandidata għall-MP elections tajjeb. Li joħor Robert Abela ma nistax dejlu motiħor, jikdeb lil-poplu, jgħidu jiena ħan defendi, jgħamil l-oppost. Allura, u fl-istess waqt, il-wokizmu dal-jedna li jbidlu r-realtà qed jikkrolla wkoll. Għalija, kellna Europride, l-iktar avveniment kbir ta' daw l-estremisti, mhux tal-gay community, l-MGRM, eccetera. 20 persuna, 30, għanna l-videos minn ġewwa ta' il-launch fil-Prim Ministru Rebecca Buttigieg, tisma' soundtrack tgħid kellhom eluf ta' nies. Għandna videos m'għandhomx iktar minn meta jitlet bit-truħ ta' u għamluh bil-black screen għatta apposta, jiġifieri neħħew minn qudiem il-fontana ta' Tritoni. Kollox kien bil-biljetti. Tiftakar tirreġistra b'xejn imma bil-biljetti. Mela kienu jafu kemm ġejjin nies. Mhux hekk. Nafu li mhux ġejjin nies biżejjed, ma jien nagħmlu f'tidna. Ma jimpurtax it-tidna kbira. Ma qabdu għamlu u hemm il-portieri f'kantuniera u qed ngħidlek kollu daħ fil-wiċċ, kollu kien falliment. Però da taħseb għal dak li temmen inti u forsi l-partit tiegħek. Mhux sinjal tajjeb ukoll li fis-sens li in-nies li għaw jgħixu ħajja ta' gej u għek li għaw ħafna u għafat. Jippreferu jgħixu ħajja kwieta, komda bħan-nies l-oħrajn milli joqogħdu bil-Malti jiġru bil-Malli barra u dal-affarijiet hekk. Kulħadd iħobb jgħix ħajja komda. Imma dak li qed jiġri huwa li ħajja komda titħallas għaliha. Ma nafx hekk qed tifhimnix. Jekk inti minn flok pur taħdem dejjem holiday. Tuħu mill-bank biex tonfoq lawnu lemmu tikol barra u tagħmel u mhux qed taħdem għalihom il-flus. Bat jisal ċertu punt minn fejn huma. Ma falax. U qed jidhru sinjali ċari li l-ekonomija tal-pajjiż waslet dak l-istat. Anka weduna tal-ħafna migrants u mhux migrants, eċċetera, u ħajħallsu l-national insurance, il-pensjonijiet u kollox. Illum il-ġurnata kulħadd jaf li dawn skjavi, spiċċaw skjavi jaħdmu b'ċuċata, in-nies li verament qed jagħmlu l-flus. Dawk li qed jiġibuhom u l-flus mhux qed jinżlu. Nafu li hawn Maltin dan qed jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Le, minn jorqod ġol garaxxijiet, minn ġol karozzi, minn barra. Naf laburisti li missieri ommhom għamlu 26 sena, 27 sena jaħdmu b'xej volontier għall Partit Laburista u jien kellu jkun il-Partit Laburista stess li keċċini barra minn dari u daw m'għamlu xejn. U għasset alternattiva. U sofra u mhux sew. Mbagħad tara dal-ħafna scams għaddejjin. Jew xi CEO bil-mitterf għadu ħareġ. Inti semmejt ukoll biex naqbdu daqsxejn fuq tal-housing ftit ilu. Proponejt li jibdew flettijiet żgħar, jibnihom il-gvern. Iva. Ikunu 26,000 euro minn għalija bħala kost voldi pratikament jisu biex jinbnew biss. Però ovvjament ikunu żgħar. Transition forsi għal high-tech sakemm jirnexxilek tixtri. Għax għandna realtà u donnu ħadmu jiddiskuti għadi laqqas ġo dal-pajjiż li iż-żgħażagħ flet illum titkwart ta' miljun. Ħafna minnhom m'għandhomx 25,000 deposit, apparti jkollok it-taxxi jitilgħulek 40,000. Allura di taħseb miżura li tista' tgħin biex iż-żgħażagħ flok jibqgħu jgħixu mal-ġenituri jew qatt ma jsiru sidin ta' darhom kif qed jiġri illum il-ġurnata għax anke issa għandna Maltin ukoll qed jidħlu fil-kera meta qabel ma kienx. U l-kera hija daqs loan prattikament Malta.
U taħseb di miżura biex tgħin qed taf ftit mill-pis taż-żgħażagħ. Mhux tal-li hija miżura li tgħin li hija mhux possibbli tista' ssir 100%. Tgħidli kif tista' ssir jekk hawn il-prezzijiet kollha 100,000 u mhux 100,000 għal fletzijiet u 150,000 u 200,000 għal flet. Biex tibni ħaddama tal-gvern. biex tibni Akkarit. biex tibni l-iktar żewġ expenses kbar li hemm għall-bini huwa il-konkrit u l-ħadid. Konkrit huwa magħmul mis-siment, ilma u iż-żrara. F'Malta għandna tal-Maltin, mhux tal-privat, tal-poplu Malti għandna żrar tal-qawwi. L-intuħ lill-privat b'xejn. Ngħidlek fejn hu il-matab jekk inti tkun it-tela tal-lawmu. U tikser. Ħares lejn il-matab u tara faxxa kbira bajda enormi. Hemm bini oħra. Mela, faxxa mela. Iż-żrar il-Maltin iż-żrar diġà għandna b'xejn. Mela kull ma għandna bżonn siment U t-taħlita. u l-ħadid. Il-ħadid tista' tixtri mit-Turkija bil-vapuri. U aħna minna saqsejna minn jifhem u għallinna 25 square meters ġewwa u 25 square meters barra, mela 50 square meters li kollok żewġ kmamar tas-sodod Żara ma. 26,000 għax tuża il-materjal tiegħek stess huwa possibbli. Mela għaliex ma nistgħux minflok iż-żgħażagħ ma jistax jixtru post u jkollhom familja ma ngħinuhomx nieħdu 10% minn dak li jaqilgħu. Mela baqalek 90% biex tgħix. Mhux hekk. Interest free loan u meta inti tħallsu isir tiegħek il-post. Mela nistgħu mhux ma kull ma bżonn gvern għaqli li jaħseb fin-nies mhux jaħseb fin-negozjant. U jiena nemmen li jekk iż-żgħir ittieħ nifs ikollu biex jgħix, ikollu biex jixtri u minn fejn ħajjixtri l-ekonomija x'taw. Għalhekk mela jekk inti ħadd iħossib il-faxxa żgħira u nemmen li l-break li għandu bżonn il-faxxa żgħira, iż-żgħażagħ li jridu jiżżewġu huwa saqaf fuq rasu. Domingo Mintoff kien juża espressjoni. Kienet il-persuna għandu bżonn tliet affarijiet. Platzħu, saqaf fuq rasu u kif tagħmel it-tfal ħanida bil-pulit. Dak it-tliet affarijiet iżhom persuna kuntent. Mela, jekk inti biex ikollu saqaf fuq rasu qed iħallas 10% mill-paga tiegħu għandu biex ikollu platzħun u issa għandu l-ħin biex għandu fejn mhux għand ommu għand missieru jgħixu fuq. Mela jista' jkun. Mela ejja ħanieħdu nibdew nieħdu ħsieb il-poplu Malti. Min jaħseb li dawn l-affarijiet tfajnihom hekk fl-arja mingħajr ma għamilna iva, 100% jekk illum il-ġurnata mhux 26. Imma u hija 36,000 għal saqaf fuq rasek x'inhu mallum il-ġurnata. Illum laqqas garax. Ma jinxtara mela u għandna l-materjal qed hemmhekk. Qed nagħtuh b'xejn biex il-business jagħmel 200,000 u. Mela, issa f'Ġunju li ġej ħajkun hawn kif semmejt inti l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tidher tkun interessanti għax jidher mhux Malta biss jidher li hemm qisu daqsxejn changes ġejjin mhux ħażin. Intom bħala partit ħa toħorġu u forsi anke l-kunsilli lokali. Iva, bħala partit ħanħolsu żgur għall-MP elections hemm min qed isaqsida biex joħroġ fisem il-partit għall kunsilli lokali. Ma nafux jekk għandniex nikkonċentraw, għadna qed niddiskutuha biss fuq l-MP elections għax hemmhekk hemm il-poter ta' vera, il-kunsilli nafu li huma maħkumin miż-żewġ partit il-kbar. U llum naqsu, mhux il-kbar biss, illum neħħew anke l-poter tal-kunsilli. Fil-fatt għalhekk da żibel kollu li għax daw għamluh ċentralizzat ukoll
U għamlu podina. M'għandniex ħafna bullets, imma l-ftit bullets li għandna nixtieq nużawhom fejn nista' nkunu l-aktar effettivi. L-Ewropa ħatkun interessanti ħafna għax sissa dejjem ħakmu il-Parlament Ewropew żewġ gruppi kbar, l-SND fejn hemm il-Partit Laburista u l-PPE fejn more or less bħalma jiġri f'Malta. Huma l-istess jiftehmu bejn il-wokismu jiftehmu u kollox. Issa qegħdin jgħidu dawn iż-żewġ gruppi li la van der Leyen il-kbira netta tal-Ewropa issa ħatmur head tan-NATO għandhom bżonn kandidat bejnietom biex tieħu over minflok van der Leyen u t-tnejn li huma qed jiftehmu lill-Spitzen candidate, il-kandidat favorit tagħhom li jaqdi ż-żewġ naħat. U għala biżżejjed biex jaqdi ż-żewġ naħat hija Roberta Metsola. Mela jidher li dawn it-tnejn ħajappoġġjaw lil Roberta Metsola. Imma f'din l-elezzjoni ġejja jidher li mela għandek l-ewwel u t-tieni grupp huma dawk it-tnejn li semmejna. It-tielet l-ikbar grupp l-AECR, l-Allied European Conservatives and Reformists. U r-raba l-ikbar grupp jidher li hemm negozjati għaddejjin biex isiru ħaġa waħda wara l-MP elections. U jekk jingħaqdu dawn it-tnejn, jiġu ikbar ikunu ikbar mit-tieni wieħed, mela dawn it-tnejn li huma fil-preżent. Issa Malta, għandna il-Partit Nazzjonalista, Partit Laburista fil-Parlament u jiddeċidu kollox huma. Jidher li hemm ċans u jalla jirnexxi li t-tielet u r-raba' grupp jingħaqdu biex jaqsmu il-poter u jekk jiġri hekk imbagħad naħseb jiena ħanibdew naraw tal-komuniżmu sfrenat li il-wokism u dawn li. La, żewġ partiti prattikament. Fl-Ewropa jekk u għalhekk aħna naqda mal-ICPM għax l-ICPM jifforma anka mal-AECR. Allura aħna nemmnu aħna ma daw insomma mhux mal-oħrajn. Aħna għandu opinjoni. Aħna nemmnu li l-pajjiż u il-poplu Malti dejjem għandu jiddeċiedi x'inhu l-aħjar għal Malta. Sovranità mhux bħalma jemmen il-Partit Laburista Parteċista inċedu kollox u dak li jridu dawk aħna nobdu. Għax hekk qed jiġri, iridu l-abort jidħol abort, iridu hekk Roberta Metsola neset totalment li hija Maltija, li hija daqsi u daqsek marbuta bil-Kostituzzjoni ta' Malta u aħna Maltin. Aħna neutrali, iva ta' emmej tirrepreżenta l-Ewropa. L-ewwel l-Ukrajna. Tirrepreżenta l-Ewropa, skużi. Malta mhux l-Ewropa qiegħda. Mela l-għinna tirrappreżentana, daqs kemm tirrappreżentanna, daqs kemm tirrappreżenta, mhux lilhom tirrappreżenthom u li netatna bis-sieq. L-ewwel marbuta bil-Kostituzzjoni Maltija le. Kull Malti huwa marbut bil-Kostituzzjoni ta' Malta. Issa hux President, hux kennies, hux tabib, hux marbut, ma tistax ittija bis-sieq. Issa, imma inti tirrappreżenta l-Malta wkoll. Mela, mhux tirrappreżenta in-NATO, mhux tirrappreżenta lil Malta indaqs, mhijiex. Isa imġenna fissata, ordnata, ma nafxiex, biex iddaħħal lil Malta fil-gwerra ta' xi ħadd ieħor. U l-Ewropa kollha fil-verità tipprovaw daħlu. L-Ewropa tiħossib li għan-nifisha jien Malta jinteressani. Malta għandha rol importanti ħafna fil-paċi. Kellha. Il-bieraħ kien hemm artiklu fit-Times ta' Zammit Lewis. Jiena Zammit Lewis ma narax għajn bajn. Imma f'dal każ inneħħilu l-kappell għax kiteb artiklu interessantissimu fuq dak li qed jiġi fil-preżent. Malta r-rol tagħha hija li tfittex il-paċi mhux tfittex il-gwerra. U anke kif tkellem Robert Abela,
fil-United Nations, Robert Abela tkellem kif jaħsibha hu, mhux kif jaħsibha il-poplu Malti. Il-poplu Malti ma jista' qatt jaqbel ma dak li qal Robert Abela fil-United Nations vis-à-vis din il-gwerra. Dawn huma nies. Nispjegalna fiex qal Robert Abela. Biex li pratikament irridu nagħmlu li tgħid l-Ewropa. Robert Abela qal li aħna neutrali, imma ma nistawx ninjuraw id-batija ta' xi ħadd ieħor, allura Ma nibqgħux neutrali. Aħna neutrali, ma nistawx ninjuraw id-batija billi naħdmu biex ikun hemm il-paċi, biex ikun hemm il-gwerra. Għalliba ta' daħt fuq. U għamel tal-fema tiegħu għax il-poplu Malti mhux hekk jaħsibha. Il-poplu Malti marbut bil-Kostituzzjoni. Issa ma toġbokx, biddela, imma mhux tiksira. Le, mhux jien nistieden kull minn imur ċab qiegħed jekk idafsuna fi gwerra kif ħajdafsuna jkunu l-ewwel nies li jaqbdu l-arma u jmorru jiġġieldu huma. Mhux idaħlu kulħadd imbagħad. Fil-fatt qiegħed f'moħħta biex niktab artiklu fit-Times nispjega ħafna affarijiet li ma ħarġux l-qudiem. Hemm storja oħra li naħseb il-Malti jaqbillu jifhem sew il-verità u mhux il-gidba. Mela, ħana naqilbu daqsxejn topik ieħor xi ħaġa li ftit nisimgħu fuqha jekk kważi mhux xejn għalmenu miż-żewġ partiti jaħbu għax ovvjament hija xi ħaġa ħażina. Dal-imbierek qed jiġi diskuss u ħarġet draft antika biżbal jew illi kjaw apposta tal-Ħu Treaty. Da prattikament in a nutshell jiġi diskuss li meta ikun hawn pandemija oħra jew jivvintaw pandemija, il-ħu tieħu over prattikament il-pajjiż li jkunu firmatarji ta' dawn. Voldri aħna meta waqt il-Covid kellna xi żmien kienet tmexxi l-Professur Charmaine Gauci għax suppost kien fl-interess ta' Malta li jkollok health expert imexxi. Daw minn barra imexxu huma u li jgħidu irid jagħmel voldri dak jgħidlek jien naf tittieħu dik, trid tagħmel l-oħra, trid toqgħod id-dar. Trid tibda tiekol bil-fors ħaxix, ma tistax tiekol baqra, ma tistax tieħu ħalib. Ikollok tobdi. Da, x'inhu da? X'qed jinħammam wara dar il-poplu? Sentenza waħda li organizzazzjoni li jiena u inti ma votajniex għaliha li ma tista' qatt fir-realtà timponi xejn kontra ir-rieda tal-poplu Malti meta trid skont dan il-ftehim għadu mhux iffinalizzat. Id-draft hemmhekk qiegħed, l-ħsieb hemmhekk qiegħed. Mela, jekk il-Gvern Malti jiffirma dan il-kontratt fil-format li qiegħed issa fih, bażikament dal-grupp li ħadd ma vvota lihom meta jridu jgħidu isma' hemm pandemija, hemm marda, inkompli? Aħna issa iddeċidejna li hemm marda, m'hemmx għalfejn nuru ebda prova li hemm marda. Imma aħna ddeċidejna li nħabbru li hemm marda. Min issa l-qudiem ħadna over x'tistgħu bħala poplu tagħmlu, ma tagħmlux, x'mediċina bil-fors tridu tieħdu jew da bażikament ċedejna is-sovranità l-iktar ħaġa importanti li għandu dan il-pajjiż. Erġajna spiċċajna kolonja u huma jiddeċidu li jridu fuqna u aħna rridu nobdu bil-fors. Minn meta? Meta tibda tara da kollu inti? Jieġi kultant f'moħħok li l-Parlament qiegħed hemmhekk allura da Malti biex daw jieħdu l-paga u l-perkaċċi għax jiena naraħħa jekk mela qed nagħmlu kollox diġà kif bil-fors tittejt kollox l-Ewropa.
Issa ħammorru pass oltre. Niffirmaw anke l-ħu. Jagħmlu li jridu bina. Allura fl-aħħar mill-aħħar il-Parlament Malti għal xiex ħajkun qiegħed hemmna. Mhux jiġini xi ħsieb. Konvint li l-Parlament Malti spiċċa l-iktar miflok l-ola istituzzjoni fil-pajjiż spiċċa l-ikbar ingann li hawn f'dan il-pajjiż. Meta għandek Prim Ministru li jgħid intom tridu tivvutaw kontra xi ħaġa u kulħadd jivvota kontra. U l-għada jgħidlhom imma jiena intom ivvotajtu kontra. Imma jien issa nivvota issa jiena ħaninsa l-vot tagħkom u ħanamlu dak li ngħid jien. Fil-każ ta' Jean Paul Sofija, aħħom għandek dik il-kelma kollha lid-deputati. Kollha kemm huma joqomsu għax il-poplu Malti qed jgħidilhom għamlu inkjesta. Da qallhom ara kollha kemm intom tivvotaw kontra u kollha kemm huma ma kienx hemm wieħed. Le ekku. Li qal din mhux demokrazija. Kollha spiċċaw skjavi tiegħu, kollha spiċċaw pupazzi tiegħu. U kollha vvotaw kontra, kollha ma kienx hemm wieħed. U mbagħad l-għada jgħidlhom issa jiena ddeċidejt kontra dak li ftemtu intom. X'parla? U jerġgħu iċaffu. Kummid, ir-rappreżentanti tagħna ma jirrappreżentawx il-poplu Malti. Ma jirrappreżentawx il-poplu Malti. Żgur, mhux forsi. Allura ma nistaġibx li hemm xi ħadd barra minn Malta jgħidlhom isma' meta ngħidilkom tridu ċedu pajjiżkom u niddeċidu aħna. Parti tabba ma jaqbilx mhux parti tabba ma jaqbilx ta'. Il-poplu Malti kollu ma jistax jaqbel li ċedi kollox lil ħaddieħor għax qallu hekk Robert Abel. Robert minnu eżatt? Robert Abel. Il-Parlament dal-qattaċwiċ li għandna li qasbis jafu xi jfisser Parlament. Parlament rappreżentanti tagħna. Ma aħna qed ngħidulhom irridu pubblika, irridu inkjesta pubblika. U ma jidru ħliha. Liħor, Le. min qed imexxi dan il-pajjiż eżatt għax jiena żgur perswas li l-Prim Ministru ta' Malta mhuwiex il-Prim Ministru ta' Malta u meta l-Prim Ministru ta' Malta jigdeb lill-poplu tiegħu u m'hemmx oppożizzjoni serja tgħidlu isma' warrab minn. Le, fil-fatt fil-kbar jaqblu magħhom kompletament. Mela. Jien qed inħejju konferenza fejn mhux se nitkellmu il-Partit Qabba biss, ħanġibu nies minn barra minn barra, ġaftemu biex jiġu Christian Terhes kulħadd jaf minnu l-lum il-ġurnata. Christian Terhes ġej Malta biex jispjega fuq di tal-ħu, mhux fuq miegħu ġejjin oħrajn ukoll li jaqblu mal-Partit Qabba. Li qatt ma tista' l-ħu. Mhux billi jiffirma Chris Fern ma Chris Fern jekk jiffirma xi ħaġa li tmur kontra s-sovranità, tmur kontra r-rieda tal-poplu kif inhi miktuba fil-Kostituzzjoni, jiġifieri l-ebda ħaġa, l-ebda liġi ma tista' tkun il-fuq mill-Kostituzzjoni, il-fuq mill-rieda tal-poplu Malti, għax inkella malli xi ħadd jiffirma xi ħaġa. Jekk Chris Fern jiffirma supremazija tal-ħu li jiddeċidu xi jsir f'dan il-pajjiż, automatically dik li għadu kemm iffirma tkun suf, ma toċ. Dak kollha ħanispjegaw, ħanagħmlu seminar ta' apposta, nagħmlu ġurnata sieħa fejn ħanispjegaw x'hemm miktub f'dan it-trattat, għalli huwa perikolus għal Malta, kif il-liġijiet ta' Malta jiddefendu kontra dawk l-affarijiet, u mbagħad ħanġibu barranin ukoll li qed jiddefendu lil pajjiżhom u qed jibgħatu lil ħut ix-xejjer, qed jibgħatu lil Roberta Mezzala u l-xejjer kollha qed irixxi minn ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet. Tajjeb. U fej pereżempju fil-Parlament Ewropew kulħadd kellu jittaqqab, Chris Terhes ma kellux jittaqqab mhux inbilli qalu bil-fors ma taqqabx.
Nista' mhux ma nistax. Rejt ikollok naqra sensla u Irid ikonna d-dinjità. vera ħadkun persegwitat, ovvjament, imma parti mill-pakket li għalmenu temmen jekk temmen f'xi ħaġa tagħmilha. Domanda oħra. Temmen illum il-ġurnata li f'Malta u verament demokrazija u fuq kollox freedom of speech. Le. U x-xandir nazzjonali u l-ġurnali lokali taħseb li huma bil-ħanċati jew le? Assolutament le. Kieku għaw bilanċ u demokrazija f'dan il-pajjiż, kieku dal-gvern ilu li waqa'. Kieku dal-gvern ilu li waqa'. Kieku għaw demokrazija f'dan il-pajjiż, kieku hemm oppożizzjoni serja. Mhux oppożizzjoni li tiftiem. Iva, il-kelma oppożizzjoni tfisser topponi. U inti topponi mhux biex tkun kiesaħ, mhux biex tkun laqalblu ngħid aħmar. Inti topponi biex dak li qal xi ħadd toffri alternattiva oħra. Aħjar. U tifli x'inhu l-aħjar. Tgħid aħna ma naqblux mek, aħna naqblu mek. Ma nafx hekk qed tifhimx l-argument. Fimtek. Jekk m'għandekx oppożizzjoni qed joffrilek hekk, x'għażla għandek eżatt? Xejn, di għandek, di. Mela inti tikollok oppożizzjoni waħda qed tieħu pjaċir ħafna naħdem mal-Partit Abbax, nemmen li n-nies li hemm ġew qed jifhmu dal-kunċett li trid toħroġ b'oppożizzjoni kostruttiva, mhux oppożizzjoni biex mhux hekk li hu tajjeb tajjeb. Li hu tajjeb tgħidu tajjeb u ma jimpurtax kemm taqla swat fuq rasek u ma jimpurtax kemm jitmejlu bik u ma jimpurtax minn dak ukoll. Basta dak li tkun qed tgħid inti temmen li huwa tajjeb u temmen li huwa aħjar minn dak, ħalli pubbliku tgħid isma'. Daw qed joffrulek hekk. Aħna qed nofrulek hekk is-sażel li waħda trid. Imma mhux joffrulek hekk. Qabel forsi taċċetta għax nafu. Ilhom joffrulna hekk. U qed naraw l-ekonomija tikkrolla, l-edukazzjoni tikkrolla, it-trasport Malti jikkrolla, l-isptarijiet jikkrolla, kollox. Kollox le, bħalissa hawn sentiment Malta, kollox semmi, ma fadal xejn jaħdem sew. F'Malta x'inhu jaħdem tajjeb. Iva il-pensjonijiet x'ismu għaw tal-benefiċċji u fottew, kollox fottew, m'hemmx. U m'hemmx oppożizzjoni. Jiena nemmen li jeħtieġ li jkun oppożizzjonijiet vera. L-iktar jeħtieġ oppożizzjoni li tissalvagwardja s-sovranità li Malta l-ewwel u qabel kollox. Back to basics. Tajjeb tlifna dil-ħafna għax l-Ewropa l-Ewropa Malti interessani. Kemm konna ħafna iktar aħjar. Lekku. Spiss ukoll esma' jekk titkellem bil-problema li nħolqod l-aħħar snin tal-overpopulation. Illum tista' tgħid kulħadd tigerger fuqha. Il-laburisti, il-nazzjonalisti, għax prattikament teħel kullum kien fi traffiku, tkun toqgħod blokka flettijiet. Forsi qabel kon hemm 5 flets joqogħdu jinna f'20 ruħ. Illum qed joqogħdu 100. Mur l-isptar. L-isptar, dak tmur Alla jelliberak mill-emerġenza u daw l-affarijiet għalkemm mhux torta tobba, tajjeb li ngħidu dan ma jistgħu jagħmlu xejn. Qed jagħmlu mirakli. Mirakli jagħmlu bliem. Mal-overcrowding li hemm. Issa dil-problema x'inhi taħseb però ovvjament tarħa problema nimmaġina u x'inhi s-soluzzjoni kieku? Għax mhux faċli taqbad issa tgħid 200,000 ruħ. Razzist, għax inti tħobb il-pajjiżek u tara problema u tixtieq issolviha, mela razzist kontra l-barrani le. Biex ngħidu kollox anke l-barranilli hawn qed igergru li qed jiġu iktar nies. Mela. Ħanibdew biċċa. L-Amerikani razzisti, l-Ingliżi razzisti, l-Awstraljani razzisti, il-Kanadiżi għax jużaw il-viżas u mhux kulħadd jidħol joħroġ kif irid. Razzisti le, jieħdu ħsieb il-nies tagħhom. Jekk għandhom bżonn nies jitlu fil-pajjiż, iħallhom jitlu b'working visa temporanja. Mela jekk aħna għandna bżonn in-nurses, indaħlu n-nurses b'4-5 snin, kuntratt 4-5 snin, working permit. Jekk inti għandek bżonn
kennisa, daħħal il-kennisa, jekk inti għandek bżonn tobba, jekk inti għandek bżonn totiġi, daħħal li għandek bżonn for a limited time, mhux unlimited, u jista' jidħol min irid anka min m'għandux xogħol, ma m'għandux jikkontribwixxi fil-pajjiż. Fil-fatt Bħalma jagħmlu l-Awstraljani, bħalma jagħmlu l-Kanadiżi, bħalma jagħmlu. Imma l-Ewropa ma tħallikx tagħmel hekk. Iva, l-Ewropa tħallik taħdem bil-working visas f'ċertu kondizzjonijiet. L-Isle of Man, parti mill-Ingilterra, meta kellhom l-istess problema palma Malta qed tiffaċċja tal-overcrowding u qal isma' jekk kulħadd jiġi jgħix u jaħdem fl-Isle of Man, iż-żgħażagħ tagħna mhux se jkollhom jobs u mhux se jkollhom fejn jgħixu għax il-prezzijiet jolgħu. Ġara f'Malta dak il-mudell. L-Isle of Man 3 darbit ikbar minn Malta. U l-popolazzjoni terz mela għal kull ma nafx hekk tifhem tal-3 darbit ikbar minn Malta 3 darbit. Bissa darbit iktar. U l-popolazzjoni terz tagħna. Tajjeb, l-Ewropa tagħthom deroga li iddaħlu biss bil-working visa jekk għandhom bżonn. L-ewwel jaħdmu tal-Isle of Man. Jekk huma mela nistgħu nkunu fl-Ewropa u nieħdu ħsieb mingħajr ma nkunu razzisti. U dil-pudina tajjeb ngħidu wkoll għax naħseb huwa isfel. Aħna tant kemm għamilna kondizzjonijiet ħżiena ġodda l-pajjiż li fil-verità qas Ewropej huma jiġu. Qed immorru l-irħas pajjiżi tad-dinja vodriet joħroġ viża l-pajjiż, għar minn hekk mhux inġibu nies kwalifikati għax hekk titkellem naħseb titkellem employers jgħidlek iwa qas nista' nsib xufier jaf isuq karozza, qas nista' nsib waiter jaf bl-Ingliż, ma qed inġibu 40,000 ruħ fis-sena hawnhekk. Ma jafux jitkellmu bl-Ingliż. Ma jafux isuqu kif suppost issuq ġol Ewropa mhux ta' parsi. Diżastru. Mhux għalhekk voldri xi ħaġa ħażin hemm. Li għandna bżonn nagħmlu bħal l-Amerika, bħal Kanada, bħal l-Ingilterra. Sistema ta' punti. Visa, working visas huma. Working visas insix jekk inti naqbdek fejn naf jien bħal ma jtixri nara dal-vjolenza kollha. Mhux hekk dak jitlaq lura dak il-ħin. Bar, mhux bid-dritt toqgħod bid-dritt. Ġifi aħna allura qabel ma tħanna fl-Ewropa ma konniex tajbin, ma kenniex ekonomija tajba, ma konniex naqra l-flus, ma konniex żgur li konna naħdmu. Ma dik gidba. Forsi iż-żgħar tajjeb ngħidulhom għax ħafna minnhom qas jafu. Jien meta kont żgħir jiena, jien ma lħaqtix. In-nies kien ikollhom dar u villaġġatura. Kienet standardi ta' ħaddiem mhux ta' negozjant. U llum laqqas qed jaffordjaw jix-xuflet. U jibqgħu ibellaw ilhom li qegħdin aħjar u għandhom iktar flus u għandek iktar libertà. F'daqqas għandek saqaf taħt rasek u qed tħossok liberu. Qabel ma mort l-università jiena, iddeċidejt naħdem ġo bank. Kont naqla l-paga bil-bank. U kont naħdem part-time gwida anka meta kont università bqajt naħdem ta' part-time gwida. Mela, il-poplu Malti dak iż-żmien kien imur jaħdem full-time. U jagħmel xogħol part-time, jew barman, jew waiter, jew li trid. Il-paga full-time ma kontx tmissa, kont saqsi n-nies Le. ma kontx tmissa, kont titfaħħa kollha jekk inti kont taqla 300 lira Maltin fix-xahar, 300 kont titfaħħhom il-bank. Bil-part-time kont tgħix familja taf xi ġifieri. U tgħix komdu. U kont tgħix komdu. Mela, qed inġemma l-flus. Qed ngħix familja. U għandi l-villaġġatura, u għandi ma nafx xiex. Mela konna aħjar mhux konna, illum taħdem. Ma tistax tlaħħam mal-kontijiet. Milux mort inħallas il-mobile. Għalli għandek kont ta' 170 xi ħaġa kienet. Għetlu għarrajt, għalli xiex. Għetlu għallasa, għalli kolla. Għazgu, le, għakkat jiġri. Kolla. Irrispiċċajna nies kont ta' 170 euro. Jaqsmuh. Meċi, fejn għal aħjar tal-Europa, fejn. Hawn
u min jiddejjem biex imur holiday, jiddejjem biex jiekol barra fuq Ma dak huma mbagħad xejdu ma li dejjem jonfqu aktar milli jkollu. dak ġen, nixtara. Ma li ma tistax tgħix huwa min tiswaħħu jew mediċina jew ikel. Mhux hekk. Mela, għadek taħseb li Malta posta llum il-ġurnata fl-Ewropa meta naraw ukoll taħwid kbir ġewwa li hu. L-Ewropa. Żgur mhux posta fl-Ewropa kif inhi. Ħanibdew hemmhekk. L-Ewropa kif inhi qed tispiċċa Dominiku kien jgħid għandek l-Ewropa ta' Kajin u l-Ewropa ta' Abel. U kien jgħidilna qabel ma nidħlu fl-Ewropa aħjar nistennew ftit biex naraw kif ħadd iżviluppa qabel tiftakarhom. Tajjeb, l-ikbar suq enormi u suq enormi mumkin jgħid ma mhux inbidli għandek suq enormi. Tkun irħas jew tkollok prodott aħjar. Semmi li prodott wieħed fejn Malta aħna irħas u aħjar minn barra u għandna ċans, il-bija m'għandniex ċans. Tajjeb, l-Ewropa tal-lum hija l-Ewropa ta' Kajin. Jiġifieri imponiment, weduna li ħankunu madwar mejda u jkollna sej f'kollox. U mit-Trattat ta' Lisbona il-qudiem m'għandna l-ebda sej u qed naraw imponiment sfrenat fuq il-ħajja Maltin. Jekk l-Ewropa fl-elezzjoni jmiss ħajkun hawn nies biżżejjed li jaħsbu bħalna sejħinna konservattivi sejħinna li trid. I don't care x'tissejħinna. Ma żgur maħniex imtektkin bħal huma dawk it-tektkin naħa l-oħra li jiena jien dak li nħossu jien aħna mhux jien aħna. Bħala poplu tikunu aħna mhux jiena. Jekk kieku kelli ir-rigni ta' Malta fidejna, kont imur l-Ewropa. Nilhom isma' dak li intom offrejtunna ma żammejtux il-kelma tagħkom magħna. Immigrazzjoni, semmi, waħda wara l-oħra, bassana deroga, fejn id-deroga. Mela, irridu ninnerġaw, ninnegozjaw il-pakket dak li wettuna, il-pakket li tajtuna, konna ngħiduh dakinhar, morsi fil-videos, il-pakket mhux tajjeb għal Malta. U llum qed joħroġ ir-realtà, u tant qed joħroġ ir-realtà li l-aħħar survey li ra ekku dak juri lil Maltin 36% biss. 26% qabel kien ma nafx kemm. Over 67 kien xi ħaġa. Illum 26 biss jaħsbu li qegħdin tajjeb. Żmien sena da d-differenza kollha. Mela, jeħtieġ Ewropa li nerġa' ninnegozjaw il-pakket għax hemm ċertu drittijiet li ħadtuhomna ċertu affarijiet l-immigration fejn hija l-burden sharing hija li wettuna. Fejn? Mela hemm ħafna affarijiet li wettuna u mhux ittuna. Hemm affarijiet li qatt ma konna kuntenti bi. Mela hija nerġa' ninnegozjaw il-pakket. Meta ikonna għandna 10 punti li nixtieq nitkellmu fuqhom. Waħda minnhom hija s-sovranità, decision making fidej il-Maltin mhux fidejkom. Aħna niddeċidu l-aħjar f'dal pajjiż. Immigration, hemm ħafna affarijiet, hemm 10 punti li aħna nixtiequ nitkellmu fuqhom, ejja nerġa' ninnegozjaw dal-pakkett. Once li ninnegozjaw dal-pakkett, immorru lura għand il-Maltin u ngħidulhom issa. Aħna nemmu din hija aħjar minn dak li kan. Xi tridu? Abbażi ta' da neqpaw fl-Ewropa jew noħorġu. Għaliex, għax jekk temmen fid-demokrazija li tidħol li tkun parti mill-Ewropa jew tkun barra mill-Ewropa. Għandhom jażlu n-nies dejjem. Mhux jien niddeċiedi, il-poplu għandu jiddeċiedi. Tgħidli ma toħloq l-Ingilterra eżatt hekk għamlet innegozjat il-pakkett li kellha. Meta kellha pakkett ġdid, marra tant il-poplu għalthom intom tridu neqpaw jew le. Allura bħala partit aħna nemmnu dik hija deċiżjoni li għandu bżonn jieħu il-pajjiż. Imma l-Ewropa kif issa żgur maħniex kuntenti bija. Jalla il-żewġ lesson jinbida xi ħaġa fl-elezzjoni biex l-Ewropa issir aħjar,
Imma żgur bħalissa era ħażin u ħażin ħafna. Il-korruzzjoni li hemm fl-Ewropa. Laqasna tbdew Malta, navoldu dik oħra li xi ħaġa li jinġi laqajjem tax speċi għandak il-nazzjonalisti. Però ħaġa barra jew ġewwa mill-Ewropa, barra jew ġewwa Malta, jekk tkunx barra mill-Ewropa, fl-aħjar interessa l-Malta li l-Ewropa tinbidel. Għax jekk ħatibqa' sejra kif inhi ħatikrolla u ħatikrolla. Żgur, żgur ħatikrolla. Mela, l-aħħar il-ħin tagħna skada, tixtieq tgħaddi xi messaġġ il-poplu Malti? No vote, no change. No vote, no change. Ġejja elezzjoni importanti ħafna fl-MP elections. Għaw ħafna laboristi. Jina l-iktar li xtaqt nindirizza l-dawk il-laboristi, għaxin dejjem emment li kien il-Partit Laborista li ċaqlaq l-affarijiet f'Malta. Per esempio tal-abort kexxet l-Robert meta l-laboristi tkellmu. U niżlu fit-toroq. Li inti ma tivvotax li tħalli il-vot fil-kexxun, tfisser li daw it-tnejn ħajjibqgħu hemm. Għax jekk ħadd ma jivvota u jkun hemm il-hardcore tagħhom. Jekk ħadd Malta kollha ma tivvotax. U l-kandidati jivvotaw għalihom infushom u jiġbru 10 voti biżżejjed biex huma jibqgħu fil-gvern. Mela, dawk il-60% li ma jridux jivvotaw, ivvotaw għat-tielet partiti. I don't care, għażlu intom. Mux jina, jgħalla għalik. Imma jekk intom għandkom zgrazzja, ma dak li vota imma mux tħallu l-għar ħaġa li tistaw tamlu huwa li tħallu l-vot fil-kexxun. No vote, no change, kollox jibqa l-istess. Jekk inti ma tix tivvota, sinjal li xbajt dak li hemm issa, dak il-vot ħajamel differenza. Tkunx ċoċ, tkunx ġaħan, tkunx beċċun, tkunx li trid. Dak il-vot huwa l-iktar ħaġa importanti. Użaħ. Wara kollox, jekk inti laburista ma tix twaqqa l-gvern, fl-elezzjoni li ġejja mhux se twaqqa l-gvern, il-gvern hemm ħajjibqa', imma ħadd tagħtih messaġġ u messaġġ ċar li l-gvern laburista mhux hekk suppost jaħdem modi. Ivvota lil laburisti oħrajn bħalek li ma jaqblux magħhom. Mela, Evan, ringrazzjak ħafna tal-li ovvjament kont fil-programmi għaj l-lejla u nispara l-qoddim u konna nerġaw ċans niddiskutu iktar. Bonajra għadda-ħin. Għadda. Diskutajna bosta suġġetti interessanti li konvint l-nies ukoll tajjeb li jibdew u ma wkoll ikun jaf x'inhu verament għaddej l-pajjiż. Nirringrazzja mela t-telespettaturi tal-li kontu magħna l-lejlu ħeġġixkom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu tkunu magħna. Grazzi ħafna.